Tnieda proġett ta' riġenerazzjoni tal-pjazza tal-Marsa u l-madwar, bilan li ż-żona tiġi trasformata fi żjed spazju pubbliku miftuħ u aċċessibbli, filwaqt li jiġi rispettat il-wirt kulturali tal-Marsa b'investiment totali ta' madwar 5 miljun euro. Il-proġett se jkun maqsum f'żewġ fażijiet li se joqtu 3 anijiet ewlenin: it-tisbieħ tal-pjazza, it-tnaqqis tal-konġezzjoni ta' traffiku u l-ħolqien ta' iżjed spazji pubbliċi. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija, Mirjam Dalli, tħabbar li dan il-proġett mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-GHRC, se jkopri żona totali ta' 9,500 metru kwadru u jinkludi tsuntir ġdid ta' 650 metru kwadru quddiem il-Knisja Parrokjali ta' Trinità, b'diżinn li jimxi fuq dak ta' kif kien 20 ta' snin ilu. Iż-żona ċentrali se tiġi trasformata passaġġi pedonali ġodda, rampi, zebra crossing u korsija dedikata għar-roti biex bekk tiżdied sew il-mobilità u s-sigurtà. Fl-istess waqt, se titjib ukoll l-infrastruttura tas servizzi, inkluż sistemi ġodda tal-ilma tax-xita u l-irrigazzjoni, id-drenaġġ, l-ilma tajjeb għax-xorb u dawk tat-telekomunikazzjoni. Flimkien ma' dawn, iż-żona se tissebbaħ b'dawl ġdid fit-toroq u diversi kamras tas-sigurtà u l-introduzzjoni ta' 330 metru kwadru ta' landscaping bitħawwil ta' 32 siġra ġdida fosthom indiġeni u mediterranji. F'kumment ma' News, Gino Kawki, kap eżekuttiv tal-GHRC, semma kif dan il-proġett ta' sfida se jissawar f'wieħed essenzjali għall-komunità tal-Marsa. L-interventi ħajkunu għadin isiru fuq Triq is-Salib, inti wresaq lejn iċ-ċentru fuq iż-żona ta' Tsuntir. Dejjem ħarisna b'dak l-iskop illi din iċ-ċentru tal-Marsa nintuħ lura lin-nies tal-Marsa. Tkellimna magħhom, rajna x'inhuma l-eżiġenzi tagħhom, l-affarijiet li jixtaqu u f'dak li qegħdin nipproponu rrispekjajna l-idejat tagħhom. Il-Ministru responsabbli spjegat kif il-Marsa kien ħaqqa tkun f'din il-ħolqa ta' proġetti fil-lokalitajiet varji mad-dawra tal-Port il-Kbir. Aħna nemmnu li l-Marsa għandha potenzjal enormi. Hija xi ħaġa li nemmnu bħala gvern kif ikkonfermat anke mill-Prim Ministru nnifsu meta poġġa r-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bħala waħda mill-prijoritajiet li qegħdin inħarsu lejhom. U allura dan il-proġett li ser ikun qed jagħti wiċċ ġdid lill-qalba tal-Marsa huwa biss l-ewwel sinjal ta' kif irridu imbidlu din il-lokalità li kif qed tgħid tajjeb inti tmiss ukoll mal-Port il-Kbir. Dan il-proġett li mistenni jieħu l fuq minn sena se jara x-xogħlijiet fuq u jibdew lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar stess.